F'Għawdex tnediet skema biex is-settur privat Awċi joħloq aktar impjiegi. Din l-iskema se tagħti rifużjoni ta' 30% tal-paga sa massimu ta' 6,000 euro għal kull impjieg ġdid fis-settur privat fuq kuntratt ta' 3 snin. Waqt konferenza stampa li saret fil-Gozo Business Center, il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal li l-iżvilupp sostenibbli tal-Gżira Awċija jiddependi mis-settur privat. Irrimarka li bekk il-Gvern għandu ir-rwol li jinċentiva lis-settur privat sabiex l-ekonomija tkompli mixja l quddiem. Il-miżura billi tgħin illi iktar ma jimpjegaw ngħinu lis-settur privat ħalli għall-inqas impattu u jkun is-settur jibqa' kompetittiv. Huwa importanti ħalli l-standard of living tal-Awċin ikompli jogħla u m'għandi l-ebda dubju li dan kompli jsir. L-iskema tħabbret f'mument fejn Għawdex qed jesperjenza tkabbir ekonomiku bla preċedent matul dawn l-aħħar snin. Huwa kkonkluda billi tkellem dwar kif din miżura trid tibgħat sinjal qawwi li Għawdex għandu potenzjal għall-investiment produttiv sew fis-setturi eżistenti kif ukoll dawk ġodda. Il-Ministru għal Għawdex Ġustin Karwana spjegat kif l-iskema ġiet infassla u implementata wara li kien hemm diskussjoni mal-komunità kummerċjali Awċija u l-Ministeru għall-Finanzi. Il-Ministru Karwana kwotat statistika tal-NSO li turi kif sa Diċembru 2016 l-akbar ammont ta' impjiegi f'Għawdex kienu ġenerati mis-settur privat. Dan ifisser illi kull impjieg illi inħoloq u se jinħoloq fi żmien illi ġej, kull min jimpjega se jieħu lura ammont ta' flus biex ikun jista' wkoll itejjeb il-kundizzjonijiet ta' l-impjegati tiegħu. Hija miżura li permezz tagħha qed ngħaddu statement ċar ta' kemm il-Gvern irid jaħdem jitfit mas-settur privat biex jinċentiva l-ekonomija u tkabbir ekonomiku f'Għawdex. L-applikazzjonijiet huma disponibbli minn fuq is-sit www.mgoz.gov.mt jew mill-mobile app MyGozo.